Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg it-tlieta wara nofsinhar kellu l-opportunità li jiltaqa' ma' Aiden, il-kantant li se jkun qed jirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest ta' din is-sena fi Vienna. Alex Borg wassal l-awgurju tiegħu lil Aiden għas-suċċess li kellu bil-kanzunetta Bella fl-waqt li feraħ lil Kit Kat Kuti, is-CEO tal-PBS taż-żewġ serati tal-Malta Eurovision li min-naħa tiegħu informa lill-kap tal-Partit Nazzjonalista li dawn is-serati kienu segwiti minn 275,000 persuna. Aiden stqar li bħalissa għandu diversi impenji. Dan kif nhar il-ġimgħa se jkun qed jibda it-tur relatat mal-Eurovision bi prestazzjoni fil-Bulgarija. Huwa spjega li mill-età tenera ta' 5 snin kien beda juri l-imħabba tiegħu lejn il-mużika u l-ħolma li jirbaħ il-Malta Eurovision, ħolma li nibtet ukoll diversi snin ilu. Aiden spjega wkoll kemm hi xi ħaġa sabiħa li dan l-avveniment mużikali iwassal biex in-nazzjon kollu jingħaqad poplu illi juri l-appoġġ tiegħu lejn il-kantant li jkun qed jirrappreżenta lil Malta. Bella għandha kitba ta' Aiden stess b'mużika ta' Aiden, Job van den Boom u Sara Bonnici. Bil-kantant jispjega li kien iltaqa' ma' Bonnici waqt programm propju fuq net television.